Għanna maħna li l-Konre, li huwa persuna, li meta kien żgħir ta' 13 sena beda jmiss ma' droga, beda jieħu kull kwalità ta' droga, sakemm imbagħad qal min jaf ikun jieħu synthetic drug. Il-flakka per eżempju. Isimgħu xejdilna. Jiena pejjebtna kienet ikkontaminata minn għamela jew xraħħa għamela ħażina u tilfitni minn sensija. Għamilt 3 ijiem mitluf minn sensija, sabitni jom minn baħ bil-pil taħti u ramettar qudiemi ma niċċaqlaqx u ċemplet l-ambulanza. U mort l-isptar. Għamilt 4 ijiem u ħadu ħsibi sewwa u sallum il-ġurnata għadni bl-effetti. Dan ir-ritratt huwa Conray illi ftit wara illi ħa il-synthetic drug. Toħodhomlu ommu kienet, u ġieli ħattitlu anka filmat li se naraw, biex turih wara minn xiex kien qiegħed jgħaddi. Din kienet xi ħaġa ta' addiction, jgħid li araw da xejn xejdilna fuq synthetic drug. Ansjeta ma naħares eye contact ma' n-nies, nkollu tħares l-art għax ħafna biża jisa fl-istess ħin. Effetti li l-ebda droga qatt ma mlitom li. Di tuħodha u tifqek u l-addiction tagħha hija ħafna kbira. Barra li addiction hemm is-sickness ukoll fiha. Ġifieri. Għar minn ħafna mill-drogi l-oħra, id-drogi kollha ħżiena, ġifieri, biss dik għar ħafna mill-oħrajn kollha. Bis-synthetic drug beda jara anka xjaten, beda jisma' affarijiet li ma kienx hemm ilħna. Isimgħu xejdilna. Tal-biża u l-ħsara li tagħmel hija tal-biża, ħafna tal-biża. U darba minnhom sa nitkellem b'lingwa li ma nafx, kważi lingwa ta' xjaten dik il-ħin. Barra minn hekk viżjonijiet tal-infern naf jiġi xi ħadd quddiemek jista' jkun missierek taqbad tajjeb u tieħxi daqqa ta' pawn għax ma tarfux tibża minnu. Statijiet fejn tpejjeb tiġi ħafna ħaj taqbad twerżaq. Ġenna l-kulħadd. Dan huwa filmat, wieħed mill-filmati ta' Conray meta kien qiegħed taħt l-effett. Innutawh ma jafx x'inhu jiġri, jagħti b'rasu nħin kollu għaliex dina hekk tagħmillek. U inti nfakkarkom ma tkunx taf x'fiha. Fil-fatt aħna għandna wkoll filmati oħra ta' x'tista' tagħmillek. Jekk ikun hemm xi ħadd jimpressjona ruħu, araw da xejn. Você é do mal. Você não é. Qual o santo que tá aí? Sai! Isso! Sai! Qual o santo que tá aí? Qual o santo que tá aí? Fala aí! Lúcifer! Lúcifer! Isso! Lúcifer! Morreu. Ele parou, falei, se for assalto ele já... F'dik is-sitwazzjoni, Conray li anke għamel 3 ijiem f'koma kif għadnielkom, beda jitlob illi jmut. U kieku mhux għax ommu missieru kienu hemm, kien jagħmel suwiċidju. Joħadni, ħanistrija. U jħossib l-ommi għax ommi u jiena għandna bond tajba. Baqgħu jieħdu ħsiebi u ġifieri il-ġenituri tiegħi ġew nies kbar jiena għalija, fimt? Għadhom s'issa jgħinuni jieħdu ħsiebi li jkolli bżonn jitwuli mhux materjali u hekk ta'. Ommi bil-lejl tinżel u toqgħod tiċċekkja mit-tieqa tara t-tifel tagħha jekk kellu xaj. Illum nifhimha m'hemm. Nifhimha. Jiddispjaċini li ma nistax impatti sewwa għalli għamilt. Laqqas jekk nagħmel kollox tajjeb sal-aħħar ta' ħajjithom li għamlu miegħi ma nistax inġibu jivinu. Jekk qed taħsbu li Conray kellu xi tfulija differenti, Conray kien l-aqwa break dancer li kellna Malta, rebaħ il-kompetizzjonijiet. Emmu, kellu karriera. Isimgħu jgħidilna. Jiena meta kont żgħir kont nisfan il-break dance, kelli 13, 14, 15, u mbagħad ftaħt skola fl-istess ħin kont nħallem it-tfal, kelli 30 student, kont nilgħab il-hockey ma' Malta mal-klabb under 16, under 18 ġifieri. U mbagħad dħalt naqa' xogħol ma' tal-films, naqa' construction, ħadd pjaċir ħafna, u mbagħad karriera ta' xef.
Conray kien u li ċemplinna rid jiġi għaliex jixtieq jagħmel ftit ġid l-oħrajn. Li ħbiebu kien jgħidilhom tiħdux synthetic drug għax hija qar mid-drogi l-oħra. Wieħed minnhom ma semax minnu u miet. Li naf tlift tnejn bid-droga sintetika u xi tnejn oħra bid-drogi l-oħrajn. Tiddejja speċjalment meta bniedem minnhom tkun ftaħt l-għajni wara li ħriġ inti mill-isptar u jimut tlettijiem wara li jetlu. Da ħriġ mill-isptar wara 4 ijiem jieħdu ħsiebi u hekk sakemm ġejt naqaf tiegħi għalkemm kontatni bl-effetti. Ħriġt battil xi nies biex joqgħdu attenti għax li tifet l-isptar li sinjal li hemm xi ħaġa ħażina f'dal ammont ta' sintetik li kien hemm. U wieħed minnhom li kont għadni kif nafżaħ tilef ħajtu 3 ijiem wara. 23 sena kien għadu fl-aqwa ta' ħajtu u tifel tal-ġien. Għalkemm Conray ilu 4 xhur issa ma jieħu id-droga, hekk qed tinnutaw xorta għandu l-effett jeħillu l-sienu jirtot mhux kapaċi jżomm anka tazza fideh. U issa sinurulkom ritratti xokkanti għal min jimpressjona ruħu tax jagħmlulek dawn is-synthetic drug għax ma tkunx taf x'inhuma. Dan per eżempju synthetic drug li tikollok ġismek minn ġewwa, krokodili jgħidula, x'mbagħad titwa xi forma ta' isem. Jew nkella Joel Witch. L-effett huma tal-biża' ġifieri. L-idejn u l-wiċċ toħodhom jiena wkoll nixtieq nappella sħabi li hemm il-ħabs għaliex naf li hemmhekk jieħdu synthetic drug u hemmhekk żgur ma tafux x'intom tieħdu biex daħlet hemm ġew dik id-droga. Conray illum huwa clean kif għattilkom ilu 4 xhur nadif u jagħlaq dal-messaġġ. Jiena pejibta u kont ħammut 3 ijiem mitluf minn sensija ġifieri mhux ċajta fim. Mhijiex ċajta di droga, di valenu fil-vera sens tal-kelma. Toħodha u tmut bil-mod.